Rikonoxxut bħala l-akbar festival internazzjonali għall-udjenza ta' etajiet iżgħar f'Malta, Ziguzajg, il-festival tal-arti għat-tfal u iż-żgħażagħ li joffri pjattaforma unika sabiex dawn jinvolvu ruħhom fl-arti b'mod innovattiv. L-edizzjoni ta' din is-sena ser ikollha għażla diversa ta' teatru, sfin, mużika, films, arti viżiva u installazzjonijiet interattivi illi kollha ġew magħżula bir-reqqa sabiex jipprovdu divertiment orjentat lejn il-familja illi jolqot ħafna lill-imħuħ ta' tfal u liż-żgħażagħ. Enfasi ewlenija tal-festival ta' din is-sena se tkun serje ta' workshops ispirati mill-wirja Batajsi Beauty and Wonder. Dawn il-workshops li huma mfasslin għal tfal ta' bejn is-7 snin u 13-il sena se jinkludu artisti minn madwar id-dinja u fihom il-parteċipanti se jesploraw diversi mezzi artistiċi fosthom it-tafal, il-fotografija u l-istampar. Din is-sena, il-festival mhux ser isir biss fi spazju kreattiv fil-Belt, imma se jittilgħu wkoll produzzjonijiet ma' Teatru Malta, it-Teatru Salesian u anke Għawdex. Il-produzzjoni tagħna ta' Għawdex ħatkun għall-iskejjel, jiġifieri aħna dejjem l-ewwel li rridu nolqtu huwa s-settur edukattiv, allura ħajkonna produzzjoni fit-tieni ġimgħa ta' Ziguzajg u se jkun għall-iskejjel. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli li dan il-programm artistiku għandu lan li għal sens ta' skop u apprezzament ta' sbuħija li teżisti f'kull individwu fil-waqt li jħeġġeġ il-mistoqsijiet, ir-riflessjoni u l-formazzjoni ta' valuri b'saħħithom. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert Xafaj għalli li Ziguzajg wera li fil-waqt li huwa sors ta' divertiment juri b'mod konsistenti t-tifsira profonda tal-arti fil-ħajja ta' kuljum.